Ditta tal-kostruzzjoni li ppjanat li tibni raħal temporanju biex tospita ħaddiema torok tinsab f'pożizzjoni biex tibdel uħud mill-containers prefabrikati biex isiru klassijiet għal skejjel tal-gvern. Dan ġie żvelat mit-Times hekk kif Unek Limited ftit tal-ġimgħat ilu kienet fl-aħbarijiet minħabba l-każ tal-villaġġ tat-torok u l-containers impoġġijin f'barriera. Mikiel il-gvern għal se jiftaħ l-iskola l-ġdida tal-Qawra f'Settembru li ġej, xorta nħarġet offerta ġdida biex jinxtraw klassijiet containers ġodda. Is-sorsi tal-Ministeru deskrivew il-pass bħala pjan f'każ li l-proġett jittardja għal darb'oħra. Fl-istess ħin il-Ministeru ammetta li l-containers għandhom jiġu introdotti fis-sekondarja taż-Żejtun bħala miżura temporanja sakemm jitlestew ix-xogħlijiet fuq estensjoni għall-iskola. Anki f'dan il-każ ix-xogħol kien karatterizzat minn dewmien. Issa jidher illi Unek Limited sottomettiet l-offerta tagħha f'sejħa maħruġa mill-Ministeru tal-Edukazzjoni għal klassijiet mobbli biex fihom isiru lezzjonijiet għall-istudenti f'San Pawl il-Baħar u ż-Żejtun. Sorsi qalu li l-offerta kienet ta' anqas minn 300,000 euro u għażlet li tbiddel l-interess tagħha u ddur fuq il-Ministeru tal-Edukazzjoni wara li kellhom iwaqfu l-pjanijiet tar-raħal għat-torok. Kienet news l-ewwel li żvela li mijiet ta' ħaddiema torok importati f'Malta għal proġetti kbar fil-kostruzzjoni kienu se joqogħdu fil-containers f'barriera. Madwar xahar ilu iżda l-kumpanija Taka ħabbret li kienet abbandonat il-pjanijiet tagħha biex tibni residenzi temporani.